Il-medja Laburista reġgħet inqabdet qarraq meta f'servizz fuq One News provaw jagħtu l-impressjoni li l-Partit Nazzjonalista qed jiddejjaq bl-aħbarijiet pożittivi dwar Malta. Sfaċċat bil-medja tal-Partit Laburista tinqabad tikdeb u ddawwar il-kliem illi qal Adrian Delija l-ħadd filgħodu. Quddiem din l-analiżi pożittiva li qed jirċievi pajjiżna u l-ħidma tal-Gvern, Adrian Delija kellu jammetti li dawn ir-rapporti jdejquh. Rapport wara l-ieħor. U onestament, jien ma nħux pjaċir meta nara dawn ir-rapporti. Fil-verità din l-aħbar hija sfaċċata doppjament. L-ewwel għaliex mhux veru li r-rapport tal-IMF u tal-Kummissjoni Ewropea jagħtu konklużjonijiet pożittivi għall-Gvern ta' Muscat, u t-tieni għaliex mhux veru lanqas li l-kap tal-Partit Nazzjonalista esprima diqa għal riżultati pożittivi, anzi esprima dispjaċir għal fatt li l-Gvern qed jiġbed rimarki negattivi f'rapport wieħed wara l-ieħor dwar l-ekonomija lokali, il-finanzi pubbliċi u s-settur bankarju. Din mhijiex l-ewwel darba li l-medja Laburista nqabdet tikdeb fl-aħħar jiem. Fil-Parlament qajjem il-każ tal-Whip Nazzjonalista Robert Kutajjar b'One News ordnati jirtiraw ir-rapport. L-istess stazzjon inqabad jikdeb ukoll dwar ġlieda x-xahar li għadda illi qatt ma seħħet.